Il-prezzijiet tal-fjuwil fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja komplew jolew, fil-waqt li l-prezzijiet tal-enerġija fl-Ewropa, partikolarment fir-Renju Unit, ukoll splodew il fuq. Dan fi sfond li domanda żdiedet fi żmien ta' ħruġ mill-pandemija u issa anki fil-kuntest ta' gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajina. Fis-qalija l-prezz ta' diżel u l-petrol tela' għal 0.25 centesmu għal kull litru. Minna l-oħra Malti għall-uniku pajjiż fl-Ewropa fejn il-prezzijiet tal-fjuwil molewx tant li waqt pandemija raħsu bil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika u l-prezz baqa' stabbli u huwa kważi euro irħas għal kull litru minn dak fis-qalija. Il-kontijiet tal-enerġija f'Malta wkoll baqgħu stabbli għall-kuntrarju tal-kumplament tal-Ewropa. Kontijiet tal-enerġija fir-Renju Unit li ġew f'idejn one use euro kif f'xar minn residenza qed jitħallas kont ta' 173 lira sterlina li huwa ekwivalenti għal ftit aktar minn 200 euro fix-xar. Malta, kemm fil-Kunsill Ewropew mal-Mexxej Ewropej u anki f'pajjiżna permezz tal-Prim Ministru Robert Abela, ingħadda messaġġ ċar li l-piż tal-kriżi tal-enerġija m'għandux jintefa' fuq iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. U dim din il-politika tal-Gvern Malti, l-Oppożizzjoni li permezz ta' Bernard Grech kienet qalet li hekk l-affarijiet jolew minn barra jolew f'Malta wkoll, issa qalet li pajjiżna għandu joħroġ minn ftehimiet u jixtri l-enerġija minn fejn is-suq isuq. Dan fi sfond li llum il-prezz taż-żejt huwa $130 l-barmil, meta fi kriżi finanzjarja inqas minn dik tal-pandemija u l-gwerra f'daqqa, jiġifieri fl-2008, il-prezz kien ta' $100 l-barmil. Fi żmienna kien hemm fi żmien il-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern, nafu li kien hemm ukoll żieda fil-costings, żieda fil-prezz taż-żejt u ovvjament dak kien ifisser li aħna ma stajniex irridu, kemm irridu aħna fil-fatt innaqsu il-kontijiet tad-dawl l-ilma. Illum hemm kontrat illi bih dan il-Gvern huwa marbut u jiġi jħallas l-istess prezz illi fil-fatt kien marbut iħallas. Li kieku hemmx dan il-kontratt illum jistgħu nibbenefikaw minn anke prezzijiet ħafna.